In-numri dwar kemm it-turiżmu f'Għawdex qiegħed ikun suċċess huma kkonfermati mill-esperjenza tal-lukandira nfushom. Li f'dawn iż-żminijiet il-kmamar ikunu mimlijin u jġibu iktar flus hija xi ħaġa mistennija. Iżda din is-sena il-lukandira marru ferm aħjar mill-istennew. Konna biżi ħafna kif kien mistenni, bħala okkupanza konna 100%. U ġifiri, infatti, tant kemm konna domanda ma stajniex inlaħqu mad-domanda li kien hawn, ġifiri, sodisfatti ħafna. Kellha tkun ġimgħa tajba, imma qatt ma konna qegħdin nistennew l-ammont ta' demand rikjesti propja f'dan il-ġranet. Il-lukandira jħarsu wkoll xi jkun ħalla it-turist li żar lil Għawdex. Studju li kien sar kien wera li kull Malti li jżur Għawdex iħalli 41 euro għal kull ġurnata. Jirriżulta li din is-sena dawk li żaru Għawdex ma qagħdux lura milli jonfqu xi euro żejjed. Tagħmilkom paragun ma' snin oħra, jidher li anki ġewwa Masalfon il-klijenti li rajna f'dan il-perjodu jidher li huma klijenti tal-livell li naf jien fil-karriera li kelli fit-turiżmu. La jgħaddi dan ix-xahar jibda xi ftit taqtih il-qalb għax-xhur tax-xitwa, għalkemm jidher li anki hawn jeżisti sens ta' ottimiżmu. Il-mod kif aħna għandna niġbdu turiżmu lil Għawdex huwa billi il-prodott nagħmluh, il-prodott nagħtuh b'sodisfazzjon lill-klijent, sija fil-kwalità u sija anke fil-prezz li hu xieraq għall-hotel u li xieraq anke għall-klijent. U jidher dik is-sistema li hija il-porta voce ħatati frott anke għax-xhur tax-xitwa.